L-eks kap tal-Alternattiva Demokratika Michael Briguglio reżenja minn membru tal-istess partit. Briguglio li kien fil-Kunsill Lokali ta' Taslima tella wara li kontesta fuq il-lista tal-ħodor offra riżenja tiegħu wara li fl-aħħar xhur milita fil-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil. Saħansitra indirizza attivitajiet tal-massa fejn spikka diskors distruttiv tiegħu fejn saħansitra qabbel lil pajjiżna ma' Zimbabwe. Briguglio talab ukoll l-Alternattiva biex tingħaqad mal-Partit Nazzjonalista taħt il-lista l-blu u wara li l-Alternattiva ma ċċettax għal min jivvota lill-partit li kien imexxi kien sejjaħli il-vot. Kien ukoll mistieden regolari fil-programmi ta' Net Television bi propaganda negattiva ma taqta' xejn dwar il-gvern ta' Joseph Muscat. Iżda mbagħad fl-elezzjoni ta' 3 ta' Ġunju l-istilu d-dikjarazzjonijiet ta' Briguglio li Busuttil kien l-aqwa għażla għal pajjiżna kienu sfiduċjati. Jirriżulta li l-Eżekuttiv tal-Alternattiva Demokratika laqa r-riżenja tiegħu fl-waqt li talbu wkoll jirreżenja minn kunsillier f'Taslima. Dan fid-dawl li tela minn fuq il-lista tal-istess partit. Iżda fit-tweġiba tiegħu Briguglio għamilha ċara li mhux se jaċċetta din it-talba. Bi pjaċir u b'sens ta' responsabilità se neqpa' nirrappreżenta lill-kostitwenti tiegħi, kiteb Briguglio fit-tweġiba tiegħu lill-Eżekuttiv tal-Alternattiva Demokratika.